F'diskors pożittiv li wassal l-erba' filgħaxija quddiem folla sabiħa ta' nies li nġabret fi Rialto f'Burmla bħala parti mill-kampanja elettorali is-saħħa lil Maltin, il-Prim Ministru mexxej Laburista tkellem dwar jum l-għażla. Robert Abela saħaq kif l-għażla fit-8 ta' Ġunju hija ċara bejn partit fil-Gvern li ma waqafx jinvesti fin-nies u partit fl-Oppożizzjoni li moħħu biss fil-gwerer u fl-attakki. Imma l-għażla ta' 8 ta' Ġunju mbagħad hija għażla li tmur lil minn hekk, għażla illi llum ikolli ngħid li ħadet dimensjoni ġdida. Għax dik il-ġurnata trid tiddetermina wkoll jekk dal-poplu u se jżomm bis-saħħa f'idejh dik is-saħħa illi jiddeċiedi hu u jiddetermina hu l-futur tiegħu. Robert Abela ma naqasx li jsemmi kif dan huwa gvern li lanqas waqaf jimplementa proġett wara l-ieħor, miżura wara l-oħra u ħemel ta' inizjattivi li jolqtu b'mod tajjeb lill-familji, negozji u anke ħaddiema Maltin u Għawċin. Mhux biss tajnikom il-kola imma saħansitra daħħalna mekkaniżmu ta' kola addizzjonali lill-pensjonanti tajnihom l-akbar żiediet fl-istorja u wara taħsbu li se nieqfu hawn għaliex x'jagħmlu tal-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkollna l-aqwa ekonomija fl-Ewropa. Fuq kollox saħaq kif huwa jmexxi partit fil-gvern li għandu pjan. U dalwaqt ikun imiss miżura oħra lil kull min iħallas it-taxxa wedna li se naqsu it-taxxa ta' dħul għalikom kollha kemm jeddu mal-temp tan-naħa l-oħra ngħidilhom li mhux se jwaqfuna it-tnaqqis fit-taxxa se teħduh. Anka meta tivvutaw għall-kunsilli lokali tagħkom emmnu fina. Il-Prim Ministru Robert Abela temm b'messaġġ ċar. Flimkien nistgħu naraw li tirbħu intom. Flimkien nistgħu naraw li intom tibqgħu tiksbu aktar. Flimkien nistgħu nibqgħu nagħtu is-saħħa lill-Għawċin, is-saħħa lill-Bormliżi, is-saħħa lill-Maltin.